Ix-xogħol tal-kostruzzjoni tal-iskola primarja ġdida u tkabbir u l-modernizzar tal-iskola medja fil-kampus edukattiv fir-Rabat Għawdex b'investiment ta' 21 miljun euro jinsab f'fażi avanzata. L-iskola ġdida se tintuża minflok dik li hemm bħalissa li hija mibnija 160 sena u se tkun f'post differenti minn dik eżistenti iżda fil-kampus tal-kumpless stess. Dawn ix-xogħlijiet qed isiru mill-Ministeru għal Għawdex u l-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada l-FTS. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega li dan il-proġett huwa wieħed ferm bżonjuż għal Għawdex. Din l-iskola hija bżonjuża immens, skola li proprju ser tkun qed tilqa' fiha il-kindergarten b'10 klassijiet, iskola primarja b'16 klassi, kif ukoll Child Care Center propju hawnhekk ġewwa Rabat Għawdex. U dan propju issa ser ikun parti minn kompless ferm ikbar tal-ewwel tax-xorta tiegħu li propju ser ikun qed jilqa' fl-istess żona mill-kindergarten propju sa' sixth form. Il-Ministru responsabbli mill-edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar l-importanza li l-istudenti jieħdu edukazzjoni tal-ogħla livell. Din naħdmu ministeri differenti, mentitajiet differenti sabiex nassiguraw illi l-istudenti jawċin ikollhom prodott tal-ogħla kwalità, jkollhom infrastruttura ġewwa l-iskola, f'dal każ ninsabu ġewwa ir-Rabat li ma' infrastruttura tassigura illi l-edukaturi u l-istudenti jkollhom l-għodda kollha neċessarji sabiex propju jkollhom perkors edukattiv li permezz tiegħu jilħqu l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada Neville Young spjega kif parti minn dan il-proġett se jiġu preservati f'dalijiet storiċi. Ħaġa sabiħa ta' dan il-proġett kienet li matul l-eskavar sibna ħafna f'dalijiet storiċi u arkeoloġiċi li aħna ħadna id-deċiżjoni li jiġu integrati fl-istruttura u l-binja tal-iskola. B'hekk ikunu jistgħu jiġu utilizzati kemm il-komunità wara l-ħin tal-iskola u kif ukoll mill-istudenti fejn ħajsirilhom lectures dwar l-istorja ta' Malta u Għawdex speċifikament f'dawn il-postijiet li sibna.